Natalis Notabilis, il-villaġġ tal-Miliet fil-qalba storika tar-Rabat li se joffri spettaklu f'dawn il-jiem ta' festi lil dawk li jażlu lir-Rabat bħala destinazzjoni tagħhom. B'aktar minn 80 bankarella tul waħda mill-eqdem żoni ta' pajjiżna bi kellu xorb marbut ma' żmien il-Miliet, dak li jkun jista' jidħol fl-ispirtu tal-festi. Iżda mhux biss għax f'dawn il-jiem il-komunità Ġuseppina tar-Rabat taħseb biex tiftaħ il-binjiet li s-soltu jkunu magħluqin għall-pubbliku. Dan kif jispjega Nigel Mifsud, wieħed mill-organizzaturi. Binjiet storiċi inkluż il-Knisja ta' Ġiesu u l-Konvent li imiss magħha huma miftuħin għal pubbliku fihom diversi attivitajiet fost oħrajn tin activity trail fejn il-ġnien tal-Patrijiet li normalment mhuwiex miftuħ għal pubbliku huwa miftuħ u fih hemm rappreżentazzjoni teatrali li fiha il-xeni tan-nattività kif ukoll xeni tal-ewwel presepju illi sar fi Greġġo fi żmien il-Medjuevu. Din hija t-tieni darba li Natalis Notabilis qed tiġi organizzata. Madankollu, l-organizzaturi ħasbu biex jagħmlu qabża fil-kwalità minn dik organizzata is-sena l-oħra. Is-Sur Mifsud qal li l-professjonalità tibqa' waħda mill-prijoritajiet għal din il-komunità, magħrufa għal mod kif ittella l-attivitajiet b'mod partikolari il-Festa ta' San Giuseppe. Partikolari din is-sena it-tieni edizzjoni huwa dawl illi investejna ħafna fih inbidel kollu mis-sena l-oħra. Din hija attività illi mistennija tul is-sitt ijiem illi ġejjin bejn illum u nhar it-tlieta lejlet ir-Repubblika tiġbed eluf ta' nies lejn ir-Rabat. Il-ftuħ ta' din l-attività sar il-ħamis filgħaxija mill-Ministru għat-Trasport Ian Borg. Il-Ministru Borg tkellem dwar l-irwol ta' Transport Malta f'dawn il-ġranet tal-Festi tal-Miliet. Dan hekk kif din l-entità tibda taħseb sabiex tħejji kampanja sabiex tqajjem iżjed kuxjenza dwar is-sewqan u x-xorb. Żewġ affarijiet li l-Ministru sostna li żgur qatt ma jistgħu jimxu id fit. Fil-ġranet li ġejjin Transport Malta ħa timbarka fuq kampanja intensiva sabiex ikun hawn aktar awareness, aktar kuxjenza fuq kemm huwa perikolus meta wieħed jabbuża fis-sewqan tiegħu, speċjalment taħt effetti ta' alkohol u ċirkustanzi oħrajn. Ħadna deċiżjonijiet importanti bħal dik tas-sistema tal-punti sabiex nirresponsabilizzaw aktar l-sewwieqa tagħna mhumiex deċiżjonijiet faċli, mhux deċiżjonijiet li jrebħuk il-voti, huma deċiżjonijiet li jekk Alla jrid isalvaw il-ħajjiet tan-nies. Madankollu, il-Ministru Borg ħeġġeġ ukoll biex dak li jkun juża iżjed it-trasport pubbliku fil-ġranet li ġejjin. Żmien li fih anke jiġu offruti servizzi speċjali ta' trasport pubbliku.